Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella għal regoli b'saħħithom fi żmien li l-ekonomiji Ewropej iqumu fuq saqajhom. Dan waqt l-indirizza s-seba' forum ta' koeżjoni fi Brussell. Forum li ħares lejn investiment li sar biex jiżdiedu l-impjiegi, jissaħħu n-negozji u jkun hemm tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru qal li l-politika taqda hija marbuta mal-idea li l-Ewropa turi iktar solidarjetà u għandha tkun fil-qalba tal-ħidma tal-Unjoni Ewropea fl-interess taċ-ċittadini. Dan permezz ta' politika li tkun infassla b'tali mod li taffettwa l-ħajja ta' kuljum fil-waqt li tola l-kwalità ta' ħajja madwar il-kontinent Ewropew. L-għan ewlieni tal-politika taqda għandu jkun l-assigurazzjoni li ħajja iċ-ċittadini tkun f'qagħda aħjar u dan sa minn qabel jintemm programm ta' fondi. Sostna l-Prim Ministru fil-waqt li żied li dan l-għan għandu jmur lil mid-diversità ekonomika fost l-Istati membri. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li pajjiżna kontribwixxa sew għal din il-politika u dan permezz ta' bidliet fir-regoli biex ikun iggarantit għajnuna addizzjonali lill-Istati membri affettwati minn diżastri naturali fejn l-Unjoni Ewropea turi x-xewqa li tkun ta' spalla ċ-ċittadini tagħha. Il-viżjoni għal politika taqda għal il-Prim Ministru għandha tkun dik li jkunu milħuqa n-neċessitajiet tal-komunitajiet u dan billi opportunitajiet jinbidlu fi prosperità u li jkun appoġġ lejn proġett strateġiċi Ewropej. Irrimarka li l-viżjoni tiegħu li r-regoli jkunu simplifikati b'inqas burokrazija biex jibbenefikaw kemm in-negozji u l-komunitajiet. Joseph Muscat temm jgħid li fl-aħħar mill-aħħar irid ikun il-Gvern li joħloq ambjent ideali għall prosperità.